U inkwetanti ħafna li xhur qabel il-Gvern kien ħareġ is-sejħa l-offerti għal konċessjoni ta' 3 sptarijiet f'Malta, l-investituri li spiċċaw ħadu l-kuntratt kienu diġà ffirmaw ftehim bejniethom dettalji speċifiċi marbuta mal-konċessjoni. Jeżistu mistoqsijiet serji li għadhom ma twiġbux fosthom il-fatt li l-Gvern bih l-apparat ta' 3 sptarijiet lil Vitals Global Healthcare għal prezz ta' euro biss. Dan minn barra l-fatt li l-Ministru involut f'dan id-deal hu Konrad Mizzi u li allura hu ovvju li dan id-deal ikun wieħed suspettus. Dan qalitu l-Europarlamentari tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola. Roberta Metsola qalet li kollox jindika li dan id-deal kien ħadma mill-bidu sal-aħħar li tkawdi minnu l-kumpanija Vitals, kumpanija li m'għandha ebda esperjenza fil-qasam tas-saħħa iżda li jingħatat il-konċessjoni biex tmexxi 3 sptarijiet f'Malta u f'Għawdex li jiswew ma' 2 biljun euro u li issa spiċċat bihom għal profitti kbar. Hemm wisq mistoqsijiet li m'għandniex tweġibiet għalihom, wisq suspetti u koinċidenzi, wisq akkużi ta' korruzzjoni, wisq affarijiet moħbija biex dan id-deal ma jiġi skrutinizzat kif suppost. Isostniet li l-Parlament Ewropew se jkompli jara jekk dan in-negozju kisirx ir-regoli tal-Unjoni Ewropea u qalet li se tkompli tappoġġja kull tip ta' azzjoni li tiddefendi drittijiet tal-pazjenti kif ukoll is-settur tas-saħħa f'Malta. Madanakollu qalet Metsola il-fatti żvelati u l-implikazzjonijiet huma tant serji li hemm bżonn l-intervent ta' min suppost jara li ma tinkisirx il-liġi. Iżda u gravi li l-Kummissarju tal-Pulizija sa issa baqa' ma qal u għamel xejn f'każ ieħor li jinvolvi l-Gvern ta' Muscat, qalet Metsola. Roberta Metsola qalet li meta jnejn l-Ewropa qegħdin fuq Malta, gvern responsabbli għandu jagħmel dak kollu li jista' biex juri li m'għandu xejn x'jaħbi fuq dan il-kuntratt minflok il-gvern qed jibqa' jaħbi u jiddefendi lil Vitals minflok l-interess nazzjonali.